Salna l-aktar ħin li normalment jaqa' silenzju għax wasalna issa verament ta' riżultati. Nistiednu fuq il-palk lil Mark Grek u lil Josephine Bale Grek b'riżultati jisma' nixtieq ngħid grazzi ħafna lil Josephine illi ħadet ħafna u nirringrazzjawha personalment. Nistiednu wkoll id-direttur taċ-Ċentru tal-Kreattività Dr. Tony Sant biex jippreżenta l-ewwel premijiet li għandna. Nibdew. Għana tiħlilek. L-aħjar talent żagħżugħ. Li użgur da ġew mhux se jieħdu, għax ġew pensjonanti. Le, ovvja li le. Ġorġ fi kallef. M'għandux xans. M'għandux jetta li. Mela. L-aħjar talent żagħżugħ imur għal Abstract Acoustic Duo bil-kanzunetta Niftakarna. Ħassew il-bart naħseb. Għandkom raġun, proset. Proset. Għammarru issa għall-aħjar interpretazzjoni. Mela. Iftaħ. Proset kemm għalaqthom tajb l-envelopes. Anzi għandek id-wiefer inti ġifieri. Naqfolot. L-aħjar interpretazzjoni tirbaħ il-kantanta Rita Paċ bil-kanzunetta Batti Bek. Jekk ma smajtniex il-bat l-aħjar interpretazzjoni, proset. Dr. Tony Sant. Imississa l-aħjar tema soċjali. U l-premju għall-aħjar tema soċjali di darba jmur għall-awtur. U l-awtur huwa Mark Pellicano bil-kanzunetta Ġismi. Marru issa għal-premju ieħor l-aħjar kantawtur. U l-aħjar kantawtur huwa Mark Kakija waqt li qed nitfi id-dawl. Qed jgħidulna li Mark ħadd trofew u proset għalih 500 euro wkoll. Proset. Ħaqqu Mark. Awwela. Proset Mark. Tlet postijiet klassifikati. U fil-fatt, sinjuri, nistidnu fuq il-park l-Sur Charles Cambridge, chairperson tal-Festival Nata tal-Poplu biex jippreżentaw il-premijiet li huma trofej u kif ukoll flus. Mela, din tirajen, it-tielet post. It-tielet post awtur Emil Kalleja Bejlis u Paul Attard, kompożitur Rita Paċ, kanzunetta Batti Bek, tkanta Rita Paċ. Proset. Rita Paċ u truppa taħħa li nurajdu. Batti Bek. Marru għattini post. Fit-tieni post, l-awtur huwa Daniel Paul Farrugia. Il-kompożitur huwa Norbert Borch. Il-kanzunetti għad ċans ieħor tkanta Raquel. Waslet, Raquel. Proset, Raquel. Proset.
Mela. Wasalna l-ewwel post. Wasalna l-ewwel post. Nilqgħu fuq il-palk magħna liċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti u l-Viċi Chairman tal-PBS is-Sur Albert Marshall, kif ukoll il-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 is-Sur Jason Mikallef biex naturalment ikunu huma li jippreżentaw dana il-premju għall-ewwel post tal-Festival Lanja tal-Poplu. Hawn huma, Sinjuri. Grazzi. Et jgħidi li wettek għax diġa bistu qabel u għatlu jista nerġa' nbusek fuq il-palk u nieħu naqra l-opportunità. L-ewwel post flimkien ta' da. Kif trid? U mela li Mela fl-ewwel post. L-awtur huwa Mark Pellicano. Kompożitur Matthew Pellicano, kanzunetta Ġismi kantata minn Eka Hotel. Et il-feature il-lekka hawnni. Għana minn qalbna nishtiqu nirringrazzjaw il-Kumitat, nirringrazzjaw l-kru kollu tekniku tal-PBS li bis-saħħa tagħhom qegħdin tarawna mid-dar. U grazzi wkoll direzzjoni ta' Martin Merċieqa. Tal-li qalulna biex inkunu aħna l-lejla. Ħadna pjaċir ħafna. Grazzi lilkom illi kontu hekk, grazzi tal-li segwejtuna mid-dar. Nimmaġina li tixtiequ tisimgħu lil-lekka terġa' tkantawx. Bla dubju. Jiena kull ma rid ngħid grazzi l kulħadd. Ħadd gost miegħek Enġi. Anka jiena ħafna. Vera ħadna gost il-lejla. U bla dubju ħanalqu bil-kanzunetta rebbieħa. Ovvja, tridu ux nerġgħu nisimgħu din m'għandix dubju. Mela. Ekku, Sinjuri, ħanaddu biex. Ekka lesta awguri u proset. Ħanaddu biex nisimgħu il-kanzunetta rebbieħa ta' din id-39 edizzjoni tal-Festival Lanja tal-Poplu 2015. Il-kanzunetta Ġismi. Ekka, grazzi ħafna. Lejli tajjeb. Grazzi. Grazzi. Kien kapaċi ifissitni biex jisraqli l-isbaħ ġmil. Ħadli ġismi, ħadli ismi, bl-ikbar ħdura minni kien. Tefa fuq ibis mill-itqal, għalli biex ma nitkellimx. L-om inkisser jekk infisser dak li għamil ma l-issimx, il-frustranti situazzjoni. Kif rawis dil-verità, ġabni mara, sirt bis nara, noħlom bis ir-realtà. ħajti ndemma bdil ferita, ġerħa sforz dak
bl-annimal li ġi sfoka li foka fuq il-krua tal-wiċ taħkan nifsu jaħraq mon ikisa għat maskerra jerda l-gost għal xejn nitlu u fissirtlu stinbis kellu iċu tost tefa fuq i-bis mill-itqal għalli biex ma nitkellimx l-om inkisser jekk infisser dak li għamel ma li sinx il-frustranti situazzjoni kif rawis dil-verità ġabni mara sirt bis nara noħlom bis b'dir-realtà ma nis jiderraġel twajjeb miej ħoloq il-maqlub sforz da timru etnix festru tort għal-għandi għal-dar dnub l-om inkisser jekk infisser dak li għamel ma li sinx frustranti situazzjoni kif rawis il-verità ġabni mara sirt bis nara